għal-mistri ħaħjar, għażel saqqu M-Inflex b'20 sena garanzija. Għal-aktar informazzjoni ċempelissa fuq 27-28-28-28. Temp fuq il-Gżejjer Maltin illum kien xemxi bi ftit sħab. L-ogħla temperatura 28 grad Celsius, xita fl-aħħar 24 siegħa xejn, xita mill-ewwel ta' Settembru li hawn 374.3 mm. Nagħtu ħarsa lejn kif mistenni jkun għadha t-tempu fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun xemxi bi ftit sħab. Ir-rieħ mill-punent ma jistru forza 2 li jsir forza 4. L-ogħla temperatura 28 grad Celsius. L-inqas temperatura 20 grad Celsius, temperatura tal-baħar 22 grad Celsius, indiċi UV 8. L-erba' temp mistenni jkun xemxi jew ftit imsaħħab. Il-ħamis temp ikun xemxi bi ftit sħab. Il-ġimgħa temp ikun xemxi bi ftit sħab. U s-sibt temp ikun xemxi bi ftit sħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġiblilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Għal-mistri ħaħjar, għażel saqqu M-Inflex b'20 sena garanzija. Għal-aktar informazzjoni ċempelissa fuq 27-28-28-28.